Halleluja! Gloria lil mulej. Gloria lilek Missi Qaddis. Natu gloria u nilqaw lilkom eżis aħwa ħbieb daw kollha li intom tħobbu segwa dan il-ministeru. Nilqawkom il-lejla għal messaġġ ieħor li żgur ħajkun ta' barka għalik. Itolbu miegħi, kulħadd jitlob miegħi. Kulħadd jitlob miegħi ħalli titlef xejn minn dak il-mulej għandu għalik. Għal dawk li għandkom bżonn it-talba l-fejqan, dawk li għandkom bżonn il-lejla tagħmlu talba speċjali biex inti salva u tkun salvat. Għal dawk li intkom għandkom bżonn tinħelsu minn xi saħta, minn xi mamul. Il-lejla l-mulej imeslek ħajtek u jitrasformak. Imma importanti li inti tagħti qalbek attenzjoni sħiħa għal kelma tal-Alla bħalissa u tħalli xejn jiddistraktjak. Itolbu miegħi issa stess, Missi Qaddis. L-Ispirtu Santu ejni nifhem u nilqa il-kelma qaddisa tiegħek. Għatini revelazzjoni, għatini qalb għalik mulej u għamel minni dak li trid inti. Jina lesin nilqa l-kelma tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. F'isem Ġesu Kristu ta' Nażaret. Amen. Il-ġimgħa l-oħra bdejt sensiela ta' talim li nħoss li għandu jkun sensiela ta' talim dawn il-ġranet li ġejjin jekk Alla jrid fuq il-biża tal-mulej, il-biża tal-Alla. Il-biża tal-Alla. Għal dawk li intom jew ma smajtuhx jew insejtu jew nkella llum l-ewwel darba li ħadd isimgħu fuq xi ħaġa simili, ħanibda billi nagħtikom it-tifsira meta aħna ngħidu il-biża tal-mulej. Il-kelma bl-Ingliż hija the fear of the Lord. The fear of the Lord. Il-biża tal-mulej tfisser li inti ikollok rispett ġenwin lejn Alla li ġej minn qalbek. Tfisser li inti għandek venerazzjoni lejn Alla, tivvenera, to venerate. Li inti kollok ammirazzjoni ġenwina lejn Alla. Din naħseb waħda mill-iktar li taġobni, li kollok stima għolja tal-Alla, stima għolja. Infakkarkom li l-istima tal-Alla tiegħi lejn Alla għandha tkun mhux bis-għolja imma tkun l-ogħla. Għandi stima lejn Ewwel, imma l-istima tiegħi lejn Alla huwa ħafna iktar minn lejn Ewwel. Għandi stima lejn Marti, imma l-istima lejn Marti ma tikkompetix ma l-istima tiegħi lejn Alla. U mara tiegħi nista' ngħidilkom hija l-istess. Qabel ma żewwiġna jien qedtilha mara. Jekk xi darba int taħbad rasek u tfettillek ma tix timxi mal-mulej iktar, jien ħankompli nimxi mal-mulej. U viċi versa. Jekk jien naħbad rasi u li nkun daqshekk baħnan balalu l-iktar tubba tad-dinja wara dak kollu li naf, u niġħad il-Kristu, int titkompli timxi mal-mulej. Għax inti l-ola stima mhix lew żewġek l-ewwel lejn Alla. Mhix lejn martek l-ewwel lejn Alla. Trid ikollok stima, ħafna jitkollok stima lejn mara u raġel, u jitkollok stima lejn dawk ta' fuqek, u jitkollok stima dak ta' madwarek. Imma l-ola fejn ma jsir qatt kompromess u l-lejalta tiegħek qatt ma tiġi mmissa, smajtu għadik? Il-lejalta tiegħek qatt ma tiġi mmissa, tkun assoluta lejn Kristu. Amen? Mela jiena qed nikber għax xi ħaġa titgħallimha u dejjem tikber fiha, nikber dejjem fil-biża tal-Alla, l-istima tiegħi lejn Alla hija assoluta. Issa, jien m'iniex perfett, ħadd minnkom inti perfett, ma rridx nuża bħala skuża, imma aħna kollha qed nikbru kontinwament. U iktar ma timmatura, iktar tinduna fejn iktar tkompli tiżdied il-biża tiegħek lejn il-mulej, l-istima għolja l-ogħla lejn il-mulej.
Tfisser ukoll li inti għandek you stand in awe of God bil-Ingliż. To stand in awe. Li inti għandek biża reverenzjali wkoll, sabiħa, reverential fear. Waħda mir-raġunijiet li m'għandek bżonn tkun taf ħafna Bibbja fuq għadi, li għaliex għandek ikollok il-biża t'Alla huwa għaliex hu x'inrid jekk jagħtas int tiddiżintegra. Nirringrazzja lil Alla li waħda mill-ismijiet tiegħu huwa mħabba. Imma huwa ikbar minnek, huwa iktar b'saħħtu minnek, u minn dejjem, int temporanju, int dajja flaqqas tibda ħdejh, sewwa, allura ma jistax ikun li inti b'xi mod tipprova titkabbar quddiem Alla għaliex anke jekk tipprova jitħassrek. U joddok bħala miġnuna għal-bidu li tlifta. Allora jħu paċenzja bi. Bħalma tajt il-Vanġelu, Ġesu kien jaf x'fih il-bniedem. U għalhekk ma ħalla l-ebda bniedem jinfluenza. Amen. Thank you, Jesus. Fil-ktib ta' Mark, kapitlu 6, ħanarilkom għax forsi xi kultant intom li tippritkaw toħduhx for granted dejjem dak kollu qed tgħidu hawn fuq kulħadd jafu hawn. Ikun hawn min, imma jkun hawn ma jkunx. Mela morru f'Mark 16, morru hemm malaj. Mark 16 din hija skrittura li għandha tkun popolari għalikom li temnu li Ġesu l-istess il-bieraħ u llum u għal dejjem. Mark 16 fil-ktib ta' l-Atti tal-Apostli il-Bibja tgħid fil-ktib ta' ktib 19, fil-ktib 9 wkoll tgħidlek li l-Knisja t'Alla kienet topera fil-biża t'Alla. Hemmhekk qed tirreferi għall-Apostli u l-ewwel disċipli. Sewwa, mela keeping that in mind, waqt li tiżomm dak f'moħħok, aħna issa għal daw id-disċipli li din l-iskrittura ħadd irreferi għalihom huma l-istess disċipli, l-istess grupp. Fl-aħħar wera ruħu lil-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom hemmhekk, okej? U mbagħad vers 15 qalilhom. Ħanaqbiżuha mħabba l-ħin. Morru fid-dinja kollha x'għandu l-Evanġelu l-ħoqin kollu. Min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemminx ikun ikkundannat. Nifakkarkom a side note. Min ma mhux kapaċi jsegwi din, int m'għandekx il-biża t'Alla. Inti taħseb li l-opinjoni tiegħek hija iktar ogħla minn xejn Alla. Vers 17, ħankomplu. U dawn huma s-sinjali li jissieħbu lil dawk li jemnu. Kemm minnkom smajtu l-messaġġ tal-ġimgħa l-oħra li di? Tajjeb, tiftakru kif għadna flimkien nies li jimxu fil-biża t'Alla huma nies li jimxu fil-fidi. U nies tal-fidi huma nies tal-biża t'Alla. Ma tistax tgħid jien għandi bniedem mimli fidi imma għandi bżonn l-Alla, jiena nagħmel li rrid għax Alla jħobbni kif jien. Nbalalu. U laqat u ħadd ma ħajjiġejt jiena nimxi fil-biża t'Alla imma nemminx fil-fidi li dawk kollha ċiċati inbalalu ieħor. Min jimxi fil-biża t'Alla jimxi b'kuraġġ b'fidi sħiħa perfetta quddiem il-mulej. U min jimxi bil-fidi biblikament, fidi li inti dak li l-mulej kif Alla jgħid xi ħaġa, that's it. Ir-raġuni li jiena il-moment kif Alla jgħid xi ħaġa, that's it, għax l-istima l-istima li għandi f'qalbi hija xejn Alla, mhux xejn il-professur, id-dinja, il-gvern, l-oppożizzjoni, Brussell, il-White. Għaliex? Għax il-fidi tiegħi topra once li Alla qala dik l-istima. Dik tmur. That's what goes. Tifhmuha aħwa? Alleluja. Alleluja. Mela. Issa, rrid narikom dil-passaġġ hawnhekk dal-passaġġ, iridkom tarawh b'lentina differenti namalgamaw issa l-biża t'Alla mal-fidi, jinsimgħuha. Dawn huma s-sinjali li jissibħu lil dawk kollha li jemnu. Jew nkella jekk naqrawha fid-dawl tat-Testament il-ġdid l-Atti, dawn huma s-sinjali
li jistieħbu lil dawk li jimxu fil-biża' tal-Alla. Issa moħħkom hawn. Hawn nies li jimġru u jimxu wara s-sinjali. Imma hawn nies li fehmu x'tgħid l-Iskrittura li għax għandhom il-fidu u jimxu fil-biża' tal-Alla ikollhom is-sinjali li ġubiet jimxu warahom. Ma rridx nippridka l-istess messaġġ tal-ġimgħa l-oħra, volja nippridka xorta ħorġ differenti, imma infakkarkom li ma tistax timxi fil-biża' tal-Alla u ma tarax il-qawwa tal-Alla. Ma tistax timxi fil-fidi u ma tarax il-qawwa tal-Alla. Amen? Issa llum xtaqt inkellimkom fuq kif min jimxi fil-biża' tal-Alla jattira il-ġimgħa l-oħra tilkom jattira il-qawwa tal-Alla. U hemm iktar xi tajt fuq għadi. Imma fimtuni. Ma min jimxi fil-biża' tal-Alla jattira l-favur tal-Alla. Jiġifieri Alla jiffavorixxik. Inti ssir wieħed mill-preferuti tal-Alla. Jekk timxi fil-biża' tal-Alla, jekk timxi fi-stima għolja li għalik dak li jgħid Alla goes, kif jgħidu bl-Ingliż. Qed tifhmu aħwa? Aħna nafu li il-fejqan, is-sinjali li ġubiet, l-Iskrittura ħafna Kristjani sa ċertu punt tajjeb li fitxuhom u jxenqu għalihom għax bibet jgħidlek ixxenqu għal doni tal-Ispiritu Santu. Imma Ġesu taf x'jgħidilhom id-doni? Il-ħobs tal-għoliet. Jiġifieri għal dawk li jien kollu healing, signs, wonders and miracles, you're only on bread. It's the children's bread huwa l-ħobs tal-għoliet. Issa, dak qatt ma jitlaq minn ħajtek għax inti anke jekk tikol biċċa steak, ikollok hawn biċċa ħobs, tbit naqama tbilla naqama salza u mal-gravy u mal-bajda bil-bżar u l-mel, jinna. Tifhemu qabadkom il-ġuħ lejna. So, ħobs dejjem ikun hemm mill-ikla, minti ma tgħix biss bil-ħobs, jekk ma tridx qisek issir qisek ħobsa tas-salib. Amen? Qed tifhmu xi ħaġa, taqbdu xi ħaġa. Issa inti tibda tmur għall-laħam. Kulħadd jgħid laħam. Mela dawk li intom veġitarjani, I'm sorry, tridu tibdew tiklu l-laħam. Il-laħam tal-kelma, il-laħam tal-mixji tiegħek ma' Kristu. Amen? Il-ħobs ma jitlaqx, għada hemm. Imma anke min jgħix bil-ħobs biss, għalhekk Ġesu qal ma jistax jgħix bil-ħobs biss. Jibqa' unhealthy. Spiritualment tibqa' unhealthy, tibqa' baby, tibqa' matur. Qabel għandek is-sinjali u l-ġubiet Alla jużak fihom li jista' juża lil kulħadd, imma xorta tibqa' baby. Għalhekk id-doni moħħkom hawn, id-doni ma jgħidu xejn fuq hekk li jgħidu fuq. Il-frott li jgħid xi ħaġa fuq hekk, mhux id-don. Jekk inti tara t-tifel tiegħi għaddej b'xi Rolls Royce, ma tgħidx illa kemm hu bravu dar-raġel. Ma tgħidx hekk, tgħid dal-papa mid-dera tat-tajjeb. Tifhem? Issa aħna għandna papa, nistgħu ngħidu dak tat-tajjeb, papa tiegħi tat-tajjeb. Ara kemm tana doni. Imma ma jgħid xejn fuqi, jgħid kemm hu papa tajjeb. Ma mbagħad meta tara bniedem li mhux fil-paċenzja, fid-dosija, fil-biża' tal-Alla, li jagħmel dak li huwa sew jidher u anke jekk ma jidherx. Dan bniedem imur il-ġim id-deru. Dan bniedem jaf jomod sew il-laħam. Amen? Alleluja. Is-salib ta' Kristu huwa l-koruna li jiena u inti nimxu fih u nilbsu. Li jagħmililna u jbiddilna minn trabi għall-uliet maturi biex niddominaw u nirrenjaw bħala slaten fuq din l-art ma' Kristu. L-imħabba tal-missier hija dak li l-babies għandhom bżonn kontinwament jisimgħu fuqha. U l-ewwel ħaġa intom li tmorru evangelizzaw, intom li tagħmlu li discipleship, l-ewwel ħaġa li għandkom talmu l-bniedem ġdid fi Kristu
huwa l-imħabba tal-missier lejhom. Tħallihom jikbru mingħajr ma jafu li huma eżiż għall-missier. X'inkella jispiċċaw bħal bniedem bħal il-liben il-ħali f'dar il-missier u xorta laqqas jafu li huma walijiet. Missa li taf li inti u li issa mmorru naħa l-oħra, sa li taf li inti wilt u li int maħbub. Nibqgħu nagħmlu guggu għax il-papa loves me. Għandek ikollok konfidenza fl-mħabba tal-Alla, missa x'foċi x'ħan ikbru issa. Għax ma kan fuq il-guggu għadek baby. U importanti li tkun taf il-qalb tal-missier u taqbeżix dak l-istaġun. Imma dak ikun l-ewwel staġun għal ħafna Kristjani li jagħmlu ħafna frejjeġ spiċċa jkun l-aħħar staġun. Mbagħad iħassu lura kont naf li qabel. Amen. Alleluja. Amen. Issa li inti parti mill-familja, Alla mbagħad jibda jkabrek biex iġibek parti mill-armata. Armata li hija armata sew bil-qawwa tal-Alla. Dawk li huma msejħa biex jirrenjaw, biex jaħtfu, biex jiddominaw fuq din l-art fuq il-qawwa tad-dlamijiet. Dawn huma n-nies li jimxu fil-biża' tal-Alla. Fl-Iskrittura tgħidlek min jimxi fil-biża' tal-Alla ma jibżax mill-bniedem. Imma min jibża mill-bniedem ma jista' qatt joġob il-Alla. Galatin 1:10 fil-Proverbi imbosta. L-Iskrittura tgħidilna mmorru fi ktieb ta' Iżajja 33. Vers 6. Tgħid il-qawwa tiegħek fil-liġi tiegħu. U s-salvazzjoni tiegħek fl-erf u s-sapjenza. Il-biża' ta' Alla it-teżor tiegħu. Il-biża' ta' Alla it-teżor tiegħu. Hawnhekk tista' tgħid kważi bħalma ħafna mħal Skritturi fit-Testament il-Qadim. Profetikament jisejjed ukoll għall-Messija. Però qed jgħid għall-Iżrael, għall-poplu Iżrael. Imma tgħid ukoll għalija u għalik. Qed jgħid li it-teżor tiegħi, isimgħu it-teżor tiegħi mhux il-mirakli. Il-teżor tiegħi huwa l-biża' tal-Alla. Li jiena jkolli l-biża' tal-Alla f'ħajti. Li jkolli stima għolja reveranzjali lejn Alla. Aħwa, moħħkom hawn. Isimgħu sew. Dal-messaġġ huwa messaġġ li l-Knisja Kattolika, Protestant, Ortodossa, Evangelika, Pentekostali, Karismatika, Neokotikumenali, Luterana, semmiha li trid. Hija l-iktar li bħalissa naħseb dan iż-żminijiet għandha bżonn tisma'. Tidnejlkom għaliex. Ara tintaqgħux ma' Kristjan wieħed li ma jafx li Alla jħobbu. Tidnejlkom iktar minn hekk. Ara ma tintaqgħux ma' Kristjani li jgħixu poġġuti, jiffornikaw, ma jħallsux il-vatt, ma jħallsux it-taxxa. Jagħmlu li jridu, taf xejdulek, Alla jħobbni. Stenna ftit, imma kif daw in-nies jafu li Alla jħobbhom imma jibqgħu jagħmlu dal-ħmieġ. Anzi jiġġustifikaw jgħidlek imma mhux kulħadd hekk u mhux kulħadd jagħmlu dan. Kif tistinti għandek maj suppost hekk imsejħa suppost rajja ministri tal-Vanġelu jiġġustifikaw il-ħmieġ. F'kull kamp ta' Kattolku u Protestantu Evanġeliku. U Alla u tħabbix rasek, tittamel is-sess Alla jifmek, tiġġettilna. Alla jifmek. Tħobb mar oħra u hija inti importanti li jekk jista' jkun tagħmilx ħafna. Uj, waħda biss il-Vaglenvern qalbi da, m'hemm bżonn mid-darba. ċili tkellimt ma' ministri tal-Vanġelu, jekk hemm hekk suppost imsejħa tal-Vanġelu. Li mhuma tal-Vanġelu xejn, bħalma ġieli nħobb ngħidilhom minnhom ma' gurus. Gurus, ix-xerja jippritkaw il-New Age, mhux il-Vanġelu ta' Kristu. Xut minnhom jew ikollhom kull arma onqhom, jew ingravata, ma tagħmilx differenza. Meta ftit ilu fuq Televiżjoni Nazzjonali ta' Malta li tħallas it-taxxa li ħajjin u int, ġifieri mill-paga tiegħek qed jitħallsu daw biex jippropagaw aġenda perverża maħmuġa diabolika. Xi ħaġġi li ġie mqabbad minn xi pupazz fuqu u għax kien pupazz taħtu, Alla jħobb il-varjetà.
Għalhekk il-xi rġiel għamilhom Alla jħobbu rġiel oħra. Jiena nħobb ħafna rġiel hawn. Ma l-ebda minnkom ma jinteressani inħobbok iktar milli hija. Sewa? Skużi, toħdux għalikom. Tafu. Din ingrazzjala minn dak iż-żmien law dak l-eretiku nispera ma jġiex jisfaċċa jew kien jisfaċċa nispera jindem pubblikament għax għadha imċabsa fuq l-internet. Ħalli kollu min ifittex jisqara għalmenu nidem da, praise God, ejja. Ħant dak assis, bħal ma ħobb ngħidilkom jiena ħanilkom kollox. Pastor, mhux Kattolku. Mhux Malta nirringrazzja Alla. Ma pastor l-Amerika famuż, ħafna famuż. Kien popolari. U kienet jagħmel ġid. Ma x'ġara da? Beda jbabbas il-flus tal-mulej. Moħħkom hawn. Għalkemm aħna l-iktar li nisimgħu u speċjalment il-medja perverża liberali tħobb tgħix kemm tagħmilhom fil-għamil għajdaw. Hemm ħafna nies, pastors u nistalla u wasta ngħidilkom anke qassiżin Kattoliksi. Għalkemm f'tertu dottrina ma nix naqbel magħhom imma hemm minnhom jħobbu l-Alla u ma jagħmlux dawn il-ħmerijiet, all right? Biex intom ma tisnux mad-demonju u taħsbu li kulħadd jagħmel hekk. Mhux veru, mhumiex il-maġġoranza li jagħmlu hemm hekk. Imma sfortunatament il-medja liberali tħobb tagħmilhom fil-limelight dawn. Ma pereżempju pastor li kien popolari kienet jagħmel roxma ta' ġid. Nies u lej Kristu, man, this must be a man of God. Sabu ħajda babbas il-flus? X'iktar? U jmur mal-prostituti. Dal-balalu. Miskin ta' ismawni. Għax Alla waħanin għax l-infern mux ċajta, L-infern mux ġimata jew sena jew 10 snin. Eternità. Don't mess that one up. Alla taħ ċans. U batu l-ħabs. Għax ħafna nies isibu l-Kristu l-ħabs. La m'għandhomx iktar lej min iduru lej. Il-ħabs forsi xi wħud jaraw bħala l-ġudizzju tal-Alla. Xi kultant huwa l-ħnina tal-Alla. Mar il-ħabs mhux għax marru mal-prostituti għax għad-dinja la bibhom jekk mhux mal-prostituti u prostituti huma kollha f'daqqa. Imma mar il-ħabs għax hemm beżelja għall-flus. Beżelja għall-flus. U meta ġie mistoqsi dal-pastor li llum il-ġurnata ningrazzja nidem u nidem pubblikament u llum qiegħed fil-Ministeru reġa'. Imma ma qatt ma reġa' kien l-istess. ċertu d-nubiet aħwa, Alla jaħfirhomlok imma d-dinja reda. Tinsiex Alla vera jaħfirlek imma titlef il-kredibilità mbagħad. Għaliex naf pastors li kommettew dnub li jiena qabel inti tikkommetta kull jum. Imma x'kien pastor. Qatt ma reġa' ħa l-istatura minn fejn waqa'. Għax id-dinja ma taħfirlekx. Alla jaħfirlek jekk tindem. U jixtieqek tindem, x'ma jridekx intilef. Imma dal-pastor vera llum irrestawrat. Ma meta ġie mistoqsi kien hemm bniedem tal-mulej bħali u pereżempju reċenti xi ħadd batalija biex inkellmu mill-ħabs ta' spiss jibgħatu għalija. U nipprovaw ngħinuhom, nipprovaw għax id-demand onestament hija kbira. It's very big. Please għejnu l-Knisja. Għajnu x-xogħol tal-mulej. Kull wieħed minnkom metti dejk x'imkien. Għax hemm ħafna xogħol. Grazzi Ġesu. Imma Ministru tal-Alla bħali ma għaref ittex dal-pastor li waqa' u ġie mżebla fuq it-televiżjoni. U saqsih mistaqsija, għallu ħansaqsik mistaqsija. Insomma Marja raħ biex inkoraġġih. U għallu x'fettilek għamilt hekk għajt? Għallu kellek ministeru bħal dak, x'fettilek tagħmel hekk? U min jaf kemm hawn min jagħmilha u ma jinqabadx. Għalissa ftakar li qudiem Alla dak kollu huwa moħbi, kollu ħajnkixef.
Mhux tal-pastors biss, tal-Prim Ministri, tal-Presidenti, tal-Kabinet kollu. Għax m'hemm xejn moħbi quddiem Alla. Xejn. Imma Alla waħanin għax jaf xweġa kbira jixtieq jiskanzak minna. Kemm minnkom ġieli doqtu l-ħnina tal-Alla? Amen. Ma nifirħux meta xi ħadd jaqa', ma nifirħux. Sewja kattolku, sewja protestant, sew għad-dinja jekk ħanilkom ħaġa, ara jien m'iniex kattolku, b'imħabba ngħid mhux biex insult, ma jien m'iniex kattolku. Imma taf li jaqa' kattolku anke aħna neħluha magħhom? Tifirħux evangeliċi, ħanilkom fuq televiżjoni. Tifraħx meta qassis jaqa'. U laqqas intom kattolċi ma tifirħu jekk pastor jaqa'. Għax għad-dinja aħna kollha l-istess għal-jom. Intom ma titkellmux fuq Ġesu, ma dak l-qassis, ma rridilhom hija m'għandix naqsam ma l-qassis. Imma f'moħħhom is-sagrileġġ teħħel il-Knisja kollha. Ta' kull denominazzjoni għalhekk inti qatt tifraħ jekk tara qassis, jekk tara isqof, jekk tara pastor, jekk tara xi evanġelist, ikun żvija. Tifraħ xi jitolbu għalihom. Ħajjindmu. Amen. U l-imħabba tagħti kotra ta' dnubbiet, mhux toqgħod ċabsilhom id-dnubbiet. Meretiċi imħabba t-talim, dak it-talim dak ħaġa oħra. Tindirizza talim iwa, nifhimhom. Imma meta xi ħadd jaqax żbalja tolbu għalih. Anyway. U da waqt li qed jiġi intervistat dan il-pastor, dan iż-żagħżugħ Kristjan għallu ħasas mistoqsija. Għallu tista' tgħidli meta tlift l-imħabba tiegħek lejn Alla? Għallu jiena qatt ma tlift l-imħabba tiegħi lejn Alla. Għallu xi ġifieri? Għallu ma tlift l-imħabba tiegħek lejn Alla tispiċċa tembeżelja l-flus tal-Ministeru u tispiċċa tmur man-nisa u prostituti int orrajt jew. Għallu le ta' ħija ta'. Għallu dak il-ħina xorta kont inħossni li Alla jħobbni. Għallu li jiena jiġrali tlift il-biża tal-Alla. Tlift il-biża tal-Alla. U kull min jipridka Alla jħobbok kif int, ħajbatek kif int l-infern. Il-biża tal-Alla x'tilfed il-ġenerazzjoni. Mur kellem ruxma ta' nies poġġuti sew tal-istess sess u sew tal-istess oppost. Kulħadd ta' Alla bilek kollha jħobbu Alla, ħafna minnhom. U kollha jafu li Alla jħobbuhom. M'għandhomx qatra biża tal-Alla. M'għandhomx qatra biża tal-Alla. Insi. U jekk ma jkollokx il-biża tal-Alla, qatt jiġi żmien fejn ħadd itwerwer minnu. Għax hija xi ħaġa tal-biża li taqa' taħt il-ġudizzju tal-ħaj jgħid Pawlu fil-ktieb tal-Lut. Min jaf meta jiena kont għadni reliġjuż, immur il-Knisja bħal kulħadd u xorta mmur ninqaleb mal-girlfriend. Xorta. Alla jħobbni ta'. U meta kont immur Alla jifmek taħi. Ibni Alla jifmek. Mela Alla jifimni, għankompli. Għankompli, jifimni, hallelujah, praise the Lord, hey, thank you, Jesus. Love is in the air, hallelujah, everything you look around, yes, kif it-mur, sister, hallelujah, everywhere you look around. Man, I love you, sis. I love you, sister. And God loves you too. Kapiċ aħwa? Let's go. Għat ma daħlu l-biża tal-Alla. U jom bilena d-daqs għal-purgatorju, ma d-nu pieċir palissa. Tifmu it-talim ta' xjaten. Xingan. Iżajja 33:6 tgħid il-biża tal-Alla hija t-teżor tiegħu. Inta għamilt il-biża tal-Alla t-teżor tiegħek.
Tafx fih teżoru? Tafx fih teżoru? Ir-rikkezzi kollha, il-doni kollha, il-premijiet kollha jinsabu hemm. Amen? Alleluja. Grazzi Ġesu. Ejdlu mulej Qaddis, allimni il-biża' tal-Alla. Ejda minn qalbek. Mulej Qaddis, allimni il-biża' tal-Alla. Fis-Salmi 61 vers 6, għax int u Alla smajt il-weda tiegħi u tajtni l-wirt ta' min qim lill-ismek. Halleluja. Tajtni l-wirt ta' min, għammek bil-Malti jgħidek il-qim. Bl-Inglis imma jgħidlek, you have given me the heritage of those who fear your name. Il-teżori li tajtni il-wirt tiegħek tajtuli bħalment li tajt il-dawk li għandhom il-biża' ta' ismek. Issa fi-Skrittura tgħidilna li din il-biża' tal-Alla hija waħda mill-fundazzjoni tagħna. Hija waħda parti mill-pedament. Fis-Salm 11 vers 3 tgħidlek jekk il-pedamenti mhumiex stabbiliti sodi, il-bniedem ġus kif jista' jgħix? Kif jista'? Mingħajr pedamenti soda ma jistax kollok ħajja Kristjana soda ta'. Nilkom aħwa. Moħkom għaw intom kollha li taraw dat-televiżjoni, dal-programm, u dawk li intom tgħidu ma nitlifx programm wieħed, u dawk li intom tgħidu jiena nħobb nisimek pastor, però l-Bibja ma taqrawix, jew nkella b'xi wħud minnkom li taqrawha xorta ma tabdux dak li taqraw. Sewwa, trid ngħidilkom għaliex. Għax ma hemmx biża' tal-Alla. X'min għandu l-biża' tal-Alla taf x'jagħmel? Mulej għatini grazzja għandhom bdik. Il-bniedem li għandu l-biża' tal-Alla jrid jobdil Alla. Mux jgħid, ma mux kulħadd jagħmilha u daqsi. Mek m'għandekx biża' tal-Alla int. Ara d-differenza fin-nies li jgħidu li jħobbu l-Alla u n-nies li jafu li Alla jħobbhom u jħobbu l-Alla imma għandhom il-biża' tal-Alla. Ara d-differenza. Il-lallu ballu bej dawl u l-lam. Id-differenza, kbira d-differenza. ħafna Kristjani għadhom jgħixu fid-dnub, inti għandek Kristjani li jgħixu poġġuti. Erħila d-dinja, dawk li reġettaw il-Kristu. Ma nitkellmu għal dawk li jgħidu li huma Alla. Inti kif tista' tgħid li inti Alla u tgħix poġġut komdu? Kif tista' tgħid li inti mulej u inti maħkum mill-pornografija? Maħkum ta' mhux għax ikollok xi tentazzjoni darba fil. Xorta mhux tajjeb, imma tentazzjoni tiġi l-kulħadd kwalinkwa erja. Sakemm għadha tentazzjoni mhix tiegħek, għadek ma klejmjajtix. Għadha tentazzjoni. Il-dawk, il-Kristjani, insara, Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, għaliex ma jabdux id-deċma u l-offerta? Għax m'hemmx biża' tal-Alla? Għaliex ma jitolbux? Ngħid talba kuljum. Alla ma għalekx ejt talba kuljum ta' għalek tiqafx titlob. Għaliex ma taqrax il-Bibja, imma taqra l-gazzetti. Umbagħad temmen kull ma jgħidu l-gazzetti u l-medja perversa giddiba. Temmen kollox. Umbagħad taf kif tibda taqra l-Bibja, tiddubita kollox. Tidnejlek għaliex? X'm'għandekx il-biża' tal-Alla. Għax m'għandhomx fundazzjoni pedament sot. U di ma ssibix biss f'kwalinkwa Kristjan, issiba anka f'ċuk li jissejħu hekk leaders. Iċ-ċavetta li hija għalik x'tagħmel il-biża' tal-Alla f'ħajtna. X'inhi ċ-ċavetta? Iċ-ċavetta meta jiena u inti nimxu fil-biża' tal-Alla hija fil-ktieb ta' Eżajja dak kif rajnija. Ismagħha. Il-qawwa tiegħek fil-liġi tiegħu u s-salvazzjoni tiegħek fl-erf u s-sapjenza. Smajta di? U s-salvazzjoni tiegħek fl-erf u s-sapjenza. Mela fil-biża' tal-Alla xemm ukoll isma'wa, ml-erf. Mela wan,
ħandikom daw l-4 punti għal minn taħdu l-punti. U għandkom iġibu bibja ma'kom il-knisja u għandkom tiħdu l-punti. Jekk intom tidu tikbru. 1. Min għandu l-biża' Alla jirċievi s-salvazzjoni. Min għandu l-biża' Alla jimxi iffavorit quddiem Alla. Min jimxi fil-biża' Alla jimxi iffavorit quddiem Alla. L-iskrittura Alla tgħidlek fil-skrittura fil-Proverbi 3 tgħidlek il-bniedem Alla li jimxi fil-biża' Alla jimxi favorit quddiem Alla u jiġi favorit quddiem il-bniedem. Ma jfissirx li l-bniedem jaqbel kollox miegħek u ma jfissirx laqas jiffansjak. Imma bħalma naraw fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 4, meta bniedem verament jimxi mal-mulej, taf in-nies jistgħu jgħajruk jew jiżżefjataw bik bħalma nħobb ngħid bl-Ingliż. They may blame you, but they will never be able to shame you. Jgħajruk. U ċertu nies iridu jgħajruk għax tant għandhom ħajjithom vojta li b'xi ħaġa jridu jagħmluha. Allura int issir il-fokus ta' ħajjithom u qed tiblilhom ħajjithom imsiken. Almenu tisservi xi ħaġa, tiskun ta' skopa xi ħaġa. Min għandu ħajtu vojta jekk jekk jagħmelu, jimri qabel li joqgħod jgħajjar il-ħadd ieħor biex juri kemm hu brava jew brava, tant huma intelligenti. Li sabu gazzetta ta' ħabba ħozz biex ikunu kittiba vija. Halleluja. Fil-skrittura naraw għamħatant hemm xejn fuq da' suġġett. Tiftakru, per eżempju, mela rajna salvazzjoni, il-favur Alla, irridu naraw il-protezzjoni Alla. Kemm minnkom tixtiequ li jkollkom il-protezzjoni Alla kontinwa? Vera? Jekk timxi fil-biża' Alla, jkollok il-protezzjoni Alla. Għajnkom ħaġa, ikdbu għadi. Jekk inti timxi fil-biża' Alla, ħadd xejn ma jista' jħollok ħajtek. Alla biss, once tkun l-estate, jgħidlek trodda. Eżid. Tinxiex il-bnidem li jimxi bil-biża' Alla, id-demonju m'għandu l-ebda seta' fuqu, M'għandux sej id-demonju fuqek. M'għandux sej fuqek. X'jagħmel id-demonju għalik ma jfisser xejn, he becomes irrelevanti. Għax inti timxi fil-biża' tal-mulej. U min jimxi fil-biża' tal-mulej jimxi fil-preżenza tal-mulej. Halleluja. U biex jippenetra lilek irid jippenetra lil Alla. Dak ħad tkun ibed diffiċli. U skull impossibbli. U min jimxi fil-biża' Alla punt 4, għandilkom salvazzjoni, favur Alla, protezzjoni. Jimxi bl-awtorità fuq is-saltan ta' dlamijiet. Niftakar diġilettilkom dil-istorja. Niftakar meta darba kellna wieħed hawnhekk kien mimli xjaten. U kien violenti. U kien hemm xi 6 irġiel ipprovaw waqfuh. U d-demonju tkellem minnu għax ġie wieħed miskin ma kienx jaf ċertu affarijiet u beda jgħidlu oħroġ f'isem Ġesu Kristu. U dalleh id-demonju qallu int lejli qed tgħidli biex noħroġ. Qedlu int insejt, qallu hekk id-demonju, qallu int insejt x'għamilt il-lejbiera. Qallu int lejli qed tgħidli biex noħroġ. Taf kif ġabu 0. 0 ġabu. Taf xi fisser? Int m'għandek l-ebda awtorità tkaċċini għax inti tixxirek miegħi jkun fil-għaxija. Kif tista' inti tiġi tkaċċini meta jiena u inti ftit ilu konna flimkien? Hemmhekk ikollok pipi twila. Jekk tittimxi b'awtorità assoluta fuq id-demonju, tittimxi fil-biża' Alla. Għax imbagħad itwerwer minnek id-demonju. Alleluja. Fl-Atti tal-Apostoli kapitlu 13, ismgħu għadi. L-aħwa, versi 20, u li tabram, u intom miġnus li tibżgħu minn Alla. Lilna bata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. Isma'wa, il-Bibja tgħidlek li din is-salvazzjoni hija għan-nies ta' Abram u għan-nies li għandhom il-biża' tiegħu. Anka mhux Lut, anka mhux Kristjan iva. Kif? Morru fil-Ktieb tal-Atti kapitlu 10. U waqt li tmorru fil-kapitlu 10, ħanagħmel naqra side trip. U ħammorru fis-Salmi 103. Salmi 103.
Salmi 103 aqrawh ta' spiss, għax vera salm sabiħ immens. Jitkellem fuq il-benefiċċji Alla għal dawk kollha li huma tal-mulej. Però hemm xi ħaġa li ħafna Kristjani jaqbżuha li ovvjament hija l-biża' Alla. Isimgħuha. Salmi 103 vers 11. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min għandu l-biża' tiegħu. Ma' min jibża' minnu, ma' min jimxi fil-biża' Alla. Ara, peress li forsi nibża li forsi mhux kulħadd qed tifhem ma' di, ħa nagħmilkom naqa' differenti. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma' min iżomm lil Alla fl-ogħla stima u jagħmel dak li jgħid hu. Poplu River of Love. Dawk kollha mifruxa madwar Malta. Dawk kollha tgħidu jiena parti mir-River of Love. Number one in poplu privileġġjat. Poplu magħżul. Poplu markat. Minti poplu jekk kien parti minn din ix-xirka. Vera, u mhux ħanejdilkom li aħna l-uniċi, imma ħanitkellem għal tiegħi. Sewwa kulħadd jiftaħ ħarb tiegħu. Sewwa ħanitkellem għal tiegħi. Intom poplu li timxu favuroli quddiem Alla. Għaliex, għax intkom timxu fil-biża' Alla, x'intom hekk tiġu malmaw. Issa jekk inti għadni kemm tajtek karozza bomba u mort f'qajta mal-ħajt dak huwa tort tiegħek mhux tiegħi. Jiena llimtek. Blajna Alla, għax jiena li qed nagħlem lilek nitgħallem jiena miegħek. Aħna l-koll qed nitgħallmu, jiena ma wasalx. Amen. Imma ma rrid nuża l-ebda skuża ngħid għax ma wasalx. Grow up. Amen. Hallelujah. We don't have time for whiners. We only have time for winners. Hallelujah. In Jesus' name. Amen. Amen. Isimgħu Salmi 103 vers 11. Daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk iġubitu il-mulej ma' min għandu l-biża' minnu. Daqskemm hu mbijat il-vant mill-punent, hekk jbijat minna ħtijietna dawk li għandhom il-biża' tiegħu. Mhux dak li jiskużaw id-nupa x'Alla jfhimni. Bħalma jħenni l-missier għall-uliedu, hekk jħenni l-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab tat-tikħil. Min jaf kemm hawn nies imkaħlaw ma' daw il-ħitan. U xi darba ħasbu li kienu Alla. Mietu saru trab u kaħħalnihom ġal-Knisja dalla ħalli jisimgħu l-Vanġil kontinwament dak tista' li rreġettaw. Amen. Żgur li Alla jħobbni u jfavorixxini. Jekk timxi fil-biża' Alla iva. Mhux jekk tagħmel li trid int. Oh, by the way, għandak li taħsbu li intom tista' tagħmel li trid int, ħanfakrek, isimgħu nisew, ħarsu lejja. Inti jew tagħmel rida Alla, jew tagħmel rida tad-demonju. Tiegħek qatt m'inti tagħmel. Jew issir għaddejt Alla minn qalbek għax tara x'għamel Kristu għalik, jew kellha ssir pupazz f'idej id-demonju u jagħmel minnek li trid. U mhux int. Amen. Morru fi ktib ta' Atti tilkom 10 hux. Atti 10. Isimgħu xi ħadd li ma kienx Kristjan, li ma kienx ludi, imma li Alla favorixxih. Isimgħuni aħwa, tafx konfidenza jkollok quddiem il-mulej inti. Meta jgħidu konfidenza mhux arroganza. Konfidenza. Amen. Inti ovvjament ħanuħu ma' tfal tiegħi. Jekk it-tfal tiegħi ngħidulhom isma' aqra l-Bibja, għamel is-sodda, naddaf warajk, qudiemi ħajjiġu bil-konfidenza. Għax jafu li hemm il-komunikazzjoni ta' bejnietna hija tajba. Imma jekk huma kull ħaġa ngħidulhom mhux għalissa, m'għandix aptit, għamilha int. Mhux hekk qed jagħmel ħija.
Ejli da meta ħajġi qudiem bil-konfidenza, illi isma' papa ħanejlek inti ma wetnixek, sena fdi. Il-weda vera qedem mint kissirta. Għaxint li disrispettajtni. U jina minix ħan ir-rewardja id-disrispett tiegħek. Il-weda tibqa' sakemm irranġa ħajtek. Sakemm tiġi in line ma dak biex li dak li huwa tiegħek bħala wirt tista' tibda tgawdi. Ħantikom eżempju. Kemm hawn ġenituri hawn għalli. U intom kollha taffordjaw tixtru karozza lil bintek jew il-ibnek. U minti taf li ibnek jew din bintek tibża li jekk ħaddih il-karozza f'idejh, dan peress li għadu ma jafx isuq sew u m'għaddix mill-eżami, jispiċċa jew weġġaw jew inkella jweġġa' l ħadd ieħor. Kemm hawn minnkom li intom xorta ttuwilu l-karozza? Ħanarmimkom taf il-każ nirrapportakom il-pulizija. ħattu! Basta nħobbu t-tifel u nħobba t-tifla. Mela ma tħobbix tila xorta l-karozza. Biex forsi tiġi lura ġo tabut minn flok ġo karozza. L-imħabba! Mux gugu ta' ħabba, imħabba kulħadd jgħidha, imħabba b'responsabilità. U l-karozza xorta ta' t-tifel tibqa' imma għad ma jista' jsuqha għax huwa salfaġġ, għax huwa arroganti, għax irid jagħmel li jridu. Mela inti tagħmel li tridu, inti pap karozza minn l-karozza. Mela alla tgħidlek jiena kollox irid intik. Imma ma tistax intik kollox stil tagħmel li trid int. Kollox intik anke s-saltna. Xiktar tridek, kistaltna kollha. Imma tagħmel li rrid jien u dak ifisser li inti timxa fil-biża' tiegħi la qedtilek yes sir Lord għax il-kelma tiegħek hija l-ogħla stima fil-ħajja tiegħi. U mbagħad hemmhekk jitredu l-wiefen. Emmek jitredu d-demoni, emmek jwersqu d-demoni, mux jitqu fejċek. Amen. Halleluja. Atti 10 vers 1. Ara kif Alla huwa ħanin u ġust u ġenerus ma' kulħadd. Meta jara qalb li vera tixtieq tagħmel dak li huwa sew. Jalla l-politikanti, l-Prim Ministru u Fern jarawh dal-messaġġ il-lejla. Mela le, mela l-kelma tal-Alla titbiddel għalik. Il-kelma tal-Alla tibqa' l-istess għalik u għalija u għan-nies kollha tad-dinja li kollha rridu jidhru qudiemu. U jekk ħadd għalik ejja ngħidli fil-każ ordnani private u ngħidlek dal-messaġġ li politika jgħidlek kollu f'wiċċek. Blat laqliq. Mela ħan nipprovaw nġibu nbidlu l-liġi biex noqtlu trabi fil-ġew. Fejn għall-biża' tal-Alla? Fejn għall-biża' tal-Alla? Tħossok powerful bħalissa. Ma tiġi żmien bħal ma għamel Alla lil Nebukkadnezzar Alla jagħmel lilek. Morra qra fit-tieni Slatin. U l-daw kollha li ħasbu li jiena Alla. Kien hemm wieħed li ħaseb li huwa Alla u taf kif sparaħ il-din Alla minn ġossema għal fuq l-art u llum huwa jittortorizza ruħu meta jisma' bniedem tal-Alla imqajjem bil-nar tal-Alla fih. Jiena wint turment għad-demonji. Jiena wint turment għad-demonji. Inti t-tormentom id-demoni jek timxi fil-biża' tal-Alla. Taf. Meta d-demoni jgħidlek u tagħti xejn.
U tagħti xi għax dawi ħanati minn qalbi. Minn qalbi. Mhux għall-pastor taw laqqas għall-evangelist għax għandi l-biża' tal-Alla x'Alla tjara kollox. Alleluja. Dan huwa messaġġ li jried is-sisin tal-infern. Għax id-demonju jaf li ħafna Kristjani iridu sugar coating Gugu Vangelu. Jiena meta nkun fuq quddiem xi ħadd xajtan li kważi kull ġimgħa li jimmanifestaw għax hemm roxmata li ma jimmanifestawx. Irrid li dik il-persuna bħalma ġrat kemm il-darba u nagħti biss glorja lil Alla. U dak mhux qed ngħidha biex nimpressjona lilkom għax m'għandi l-ebda interess. Irrida tara n-nar tal-Alla. Mhux xi baħnan religious. U jitħaq fuq iċ-ċek. Jekk hemm xi ħaġa li qed taħkmek. Jekk hemm xi ħaġa ħanida ismgħu moħħkom hawn. Dan messaġġ għal kulħadd. Għall-Kristjani kollha, għall-Evanġeliċi kollha, għall-pastors kollha, għad-djakni kollha, għall-elders kollha, għall-assisin kollha, għall-isqfijiet kollha, għall-sorjiet kollha, għall-patrijiet kollha. Jekk hemm xi ħaġa tad-dnub li taħkmek, ix-xitan qed jagħmel festa bik. Mhux qed ngħidlek li jkollok tentazzjoni, kulħadd ikollu tentazzjoni. Ma jekk hemm xi dnub jaħkmek u tgħix fih. U inti miflok timxi lejn Kristu tiġri lejn Alla u tgħidlu mulej ħlisni. Ma tiġġustifikah. Ix-xitan jitħaq fuċċek bik. Imxi fil-biża' tal-mulej, ħalli Alla jgħidlek int bniedem għaref. Int għandek il-favur tiegħi. Fejn tmur int niġi jien. Mhux fejn tmur int nitlaq in-naħa l-oħra. Għat-tielet jew ir-raba' darba qatti 10. Praise and worship. Vers wieħed, f'Ċesarija kien hemm wieħed jismu Kornelju, ċenturjun tar-reġiment imsejjaħ ir-reġiment Taljan. Dan ir-raġel flimkien mal-familja tiegħu kollha kien bniedem sewwa u kellu l-biża' ta' Alla. Da ma kienx la Kristjan u laqqas ludi, kien Roman, ċenturjun b'armata taħtu. Imma dan raġel kellu ġaġa speċjali. Jina ġilint għajt ma' nies, li għalaw malut, u laqqasu ma' Kristjani, laqqas kattolċi, imma ġafijom bħal ġimgħa l-oħra. Ġieta waħda buddista. Buddista. Kif xandart l-Evangelu għart li jiva rrid il-Ġesu, il-lista daqsek faċli. Daqsek, messaċa ħagġa, daqsek, eżi. Għaxija mara tiġa inklinata li għandha l-biża' Alla. U kif għattila li hemm salvazzjoni u li hemm Ġesu li mit għalik, Budda ma mitx għalik, Budda kien forsi għal żmienu kien għallim, għamel ċertu għallem ċertu prinċipi tajbin, imma Budda ma jsalva l-ħadd laqqas li nifsu. Budda mhux is-Salvatur, Ġesu Kristu biss is-Salvatur. Għal min irid jemmen f'Muħammed, jekk Muħammed kien minn għal-ewla, dak l-opinjoni tiegħi kieku ngħidlek, imma jgħinna ma temmen f'Muħammed in. Ma xorta Muħammed ma jistax jisalva. Ġesu mhux ġas profeta jew għallim tajjeb, Ġesu għall-unika salvatur tad-dinja. Jekk ma tiġix għandu tmur li dritt l-infern. Halleluja! Għalhekk jekk kieku jiena kien Musulman, xort għandu lej Ġesu, jekk kien Buddist, xort għandu lej Ġesu, jekk jiena Hinduist, xort għandu Ġesu, jekk jiena kont Kattolku u kont nitlob il-qaddisin u l-patriarki kollha ta' Knisja, għandu lej Ġesu, għax hu biss jista' jsalva li ruħi.
Amen. Halleluja, dan ir-raġel flimkien ma' familja kienu kollha kien min idem sewwa u kellu l-biża' ta' Alla. Kien jagħmel ħafna opri ta' karità mal-poplu, kien dejjem jitlob il-Alla. Darba waħda f'xi tlieta ta' wara nofsinhar kellu dera li fiha rab mod ċar anġlu ta' Alla diħħel ħdejn u sejjaħlu Kornelju u ċassa. Iħares lej kollu biża' u qallu dan x'inhu Sinjur. L-anġlu qallu t-talb tiegħek u l-opri tiegħek tal-karità tela' quddiem Alla u ftakar fik. Smajta di min jimxi fil-biża' Alla? Alla jiffavorixxih. Imma pastor, dawk li ma semawx, kif ħajjisimgħu? Daw mhux xorta jsalvaw allura ħasra. Jekk ikollhom qalbhom vera inklinata għal mulej, Alla jbitolhom anġlu. Alla jfittixhom u jsibhom. Għax min ifittex għal-mulej b'qalbu kollha u fejnu tal-li huwa lingwa u tal-li ma tribu, Alla jgħidlek jien sibtek, jien markajtek. Għax inti qalbek inklinat għalejja u ma taħsibx ħanħallik tintilef meta inti qalbek sinċir għalija. Amen. Ma nissa ibgħat raġel f'Ġaffa biex jiġibu minn hemm xi wieħed xmum li jgħidulu Pietru. Għalhekk kulħadd jista' jsalva. Anka min ma semax lil Pastor Gordon John Manxe. Kif? Jekk bniedem kollu qalbu inklinat għal Alla, Alla jibatlu lilek. Jew xi ħadd bħalek. Jibatlu viżjoni. Madwar id-dinja taf kemm hawn miljuni salvaw bil-viżjonijiet, bil-ħolm, għax qed ifittxu lil Alla. U m'hemm l-ebda tribu fid-dinja li Alla jgħidlek li kull min ifittixni, jekk qalbu vera qed ifittixni ma jsibniex. Alla jaf il-qlub tal-li tifittxu. U Alla jaf il-qlub li jinjorawh, jiżżufjettaw bih u jiddiżonorawh. Jaf. Kollox jaf. Imma għalik jiena u inti taħseb li għaddejn ħafna ħin, għandna ħafna żmien. Għal Alla dik li ngħidulu ħafna żmien hija sekonda. Sekonda. Għalhekk ma jaġġilx Alla dak li aħna win. Għal Alla sekonda. Għalik ħajja twila. Taħliġ dik is-sekonda jaħsa taħliġ għall-eternità. Dik is-sekonda taħliġ għall-eternità, it's not worth it. Amen. Xin l-anġlu li kien kellmu talaq Kornelju sejjaħni msomma. Gloria jemmulej. Thank you, Jesus. Hallelujah. Taf l-iskrittura tgħidlek imbagħad inti fl-istess ktieb tal-Atti tal-Apostli kapitlu 10 tgħidlek vers 34 li huma qalulu bagħatna Kornelju iċ-ċenturjun raġel sewwa ismawha li għandu l-biża' Alla. Aħwa, mela mhux Alla biss kien jaf li għandu l-biża' Alla, anke n-nies ta' madwaru li ma kinux ta' Alla kienu jħarsu lejn Kornelju u jgħidu dakin. Da raġel iħobb il-Alla, da raġel għandu l-biża' Alla. Kif jaġixxi. Intom li intkom bosses, intkom li intom ħaddiema, inti tista' tattira l-favur tal-Alla billi timxi fil-biża' tiegħu. Qabli taħseb li ħadd wet jarak, imma Alla tjarak taħi. Alla kollox qed jara l-bitijaj. Amen. L-iskrittura tgħidlek sakemm imxew fil-biża' tal-Alla. Il-Bibja tgħidlek il-flatti tal-Apostli, il-Knisja mxiet bil-qawwa tal-Alla. Illum x'nisimgħu. Per eżempju, għandek nies flatti tal-Apostli minn 1 sa 11, Ananija u Safira. X'ġara l Ananija u Safira? Wow, taħt il-qawwa tal-Alla. Għaliex? Għax ma kellhomx il-biża' tal-Alla. Mhux minħabba l-flus, il-flus kienet just exposing what really went on in the heart. Dak li kien fil-qalb, il-flus asponuh. ħantikom tħussija. Dawk kollha li intom hawn preżenti, dawk kollha tisimgħu. Ara ma tmurx tbabas il-flus tal-mulej. U jekk xi darba għamilt hekk, indem qabel ma tmut. Għax ma nafx kemm il-100 euro hija worth it li titlef ruħek fl-abbissi tal-infeq. Laqqas jekk itun il-ġid kollu ta' Malta. U jekk xi darba missejt il-flus tal-Alla u użajthom għalik innifsek. Ġib flus il-mulej lura fid-dar tal-mulej. Hemm nies fil-poplu tal-Alla li jaħdmu għal-Alla, dawk jiġu mogħtija paga. Il-min jipredka l-Vanġelu jgħix bil-Vanġelu.
il-ħaddim ħaqqu ħlasu. Dak paga. Dak tiġi stipulata paga l-accountants jaħdmu għada. Imma mhux inti tieħu flus. Speċjalment għalik xi ħaġa personali. Għasek tiġi tgħidli bħina bħal Robin Hood nisraq mill-Knisja biex intihom il-fuqra, xorta serq. Fil-każ jekk xaf xi ħadd bil-bżonn, qed il-Knisja jgħidilhom isma' hemmhekk hawn in-nies fil-bżonn kull imkien ħassib nies, nista' ngħidilkom bla dubju. Imma għejnu il-min qed ifittex il-vera il-mulej, mhux qed ifittex il-butek. U tinduna li qed jiġu għall-flus, mhux għall-mulej. Għax l-ewwel tieni xi ħaġa għandi bżonn. U ntihom xi ħaġa issa nibda niġi l-flus nibda. Ma tarhomx. U mbagħad jerġa' jiġi lura. Passer isma' ma sajx niġi ta' u by the way tista' tgħinni għax għandi bżonn le. Mhix ħanejnek laqqas penny. Laqqas one penny. Itmejjilt barra darba bija. It-tieni darba mhux ħanħallik titmejjel bija. Il-flus huma Talla. U munix ħanabbuża bil-flus Talla. Il-flus Talla nużom sew għal min vera tiegħi xal-Alla u qed jagħmel ix-xogħol ta' Kristu. Jekk tmur tarda xi ħadd, tmur tarda is-social service, mhux il-Knisja. Illum x'għandna? Nsibu Kristjani mexxejja jimmolestjaw il-tfal. Pastors, leaders jitilqu l-ministeru. Ministeri li jispiċċaw japprovaw l-aġir pervers. Kristjani mexxejja jgħidu l-Bibja ma dixtot tal-lum. Naw, fil-pulpti fil-pulpti. Mexxejja li jgħidulek il-miraklu u l-fejqan ma domx għallum. Kristjani li advokaw u jittolleraw divorzju bla doġġ, separazzjonijiet bla doġġ. Kristjani li jgħidu li Alla jħobbok kif int. Dottrina tad-demonju. Jew mexxejja li jgħidulek tħabbilx rasek kulħadd ħajmur il-ġenna. Dottrina tad-demonju. Fejn il-biża' ta' Alla? Mhux kulħadd ħajmur il-ġenna, mela Kristu giddib. Meta Ġesu jgħid li ftit u ma dawk li ħajsalvaw. Kristjani mexxejja li jgħidulek id-demonji mhux vera jeżistu. Dak taf għaliex? Għax inti tammar magħhom. U inti ġorrom fik. U l-għeda kollu mart mentali ta' dak ġas problemi psikoloġiċi. Nemmen li hemm psikoloġija, imma mhumiex kollox il-problemi psikoloġiċi. Hemm demonji vera. Dawn huma nies, dawn huma statements ta' nies li m'għandhomx biża' tal-aħwa. U daw jinsabu f'kull kamp, Kattolku, Protestantu, Evangeliku, Luteran, minn kollox, Jehovah's Witnesses, kollha. Daw affarijiet li ħafna affarijiet minn dawn l-statements issibhom diversi kampijiet. Fil-ktib tas-Salmi 24, ħanitolbu fl-imkien. Kulħadd iqum bil-bifqa. 25-14. Taf xtajt fil-25-14 xtajtek. Bl-Inglis tgħid, the secrets of the Lord is for those who fear him. Is-sigriti tal-mulej. Kemm minnkom tixtieq li Alla jkellmek, jurik affarijiet li inti ma tafx bihom. Tittimxi fil-biża' Alla. Is-sigriti tal-mulej u jurihom lil dawk li jimxu fil-biża' tiegħu. U jorihom u jirrevelalhom il-patt tiegħu. Kaw xi ħadd illejla jgħidli Pastor, il-kelma tal-Alla misset li qalbi. Kelli bżonn nisma' dal-messaġġ li jdej. Hawn xi ħadd, grazzi Ġesu, glorja l-mulej. Jekk hawn xi ħadd minnkom illejla jgħidli Pastor, illum qed naraf u nifhem li għandi bżonn il-Ġesu f'ħajti u għandi bżonn insalva u ma nixtieqx nintilef. Nixtieq insalva, nixtieq nitlob il-mulej salvani l-lejla naf li jiena midneb. Għaw xaħat il-lejla jxieq jagħti ħajtu l-Kristu għall-ewwel darba. Titolbu jiġi f'ħajtek biex ikun is-sit u s-salvatur tiegħek. Vera minn qalbek, hemm mhux bħal-pappagal. Vera minn qalbek. Għaw xaħat il-lejla. Jgħidli jien nixtieq nagħti ħajtek il-Kristu, għaw xaħat il-lejla għalli dejk. Jekk tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, please għodux timxu l-ewwel hemm waqt li qed nitolbu. Għaw xaħat għandek bżonn tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu għalli dejk issa stess. Intom li qed taraw fuq televiżjoni, YouTube, Facebook.
Morru għalbru dan il-messaġġ, sir. You have one life and you have one exit. Don't mess it up. Don't mess it up. Għal dawk kollha li intom għolejtu jdejkom jew suppost għolejtu jdejkom, għal dawk li intom qed taraw dal-messaġġ. Alla joħobbok ħafna. Liema bniedem, minu dak li jobodok u jmut għalik. Messaġġ. Alla jħobbok u mit għalik fuq is-salib. Imma jekk inti tersaq lejh u tgħidlu mulej dak li tgħid intu għall-verità. Inti turiħ li int għandek il-biża' tiegħu. Kulħadd jitlob warajja dit-talba minn qalbek, kej dit-talba warajja minn qalbek inti li qed fuq YouTube, Facebook, televiżjoni. Ejda warajja minn qalbek issa sejlu mulej qadis. Allimni mulej. Ikolli l-ispiritu tal-biża' tiegħi. Li nżommok fi stima għolja. Fuq l-ogħla stima fil-ħajja tiegħi. Grazzi tal-li ħabbejtni mulej. Grazzi tal-li urejt il-mħabba tiegħek lejja. Anka ma kamat, metta ma kienx ħaqni. Ma narmix dik l-mħabba. U ma narmix dik il-grazzja. Imma nirċiv il-grazzja tiegħek billi lilek inżommok fl-ogħla stima fil-ħajja tiegħi. Ġesu, kun inti s-sit tiegħi, kun inti s-salvatur tiegħi. Nemmen b'qalbi kollha li inti li bentalla l-ħaj. Ġesu, aħsilni bid-dem għad-dejs tiegħek. Nindem minn nubieti. Fejn jien għamil xi ħaġa, aħsib li huwa tgħaddi. Imma għamilta bl-ignoranza mingħajr il-biża' tiegħek. Illum nifhem iktar minn qatt qabel li dak li tobgħod int. Jekk jien inħobbok, għandi nobodu jien ukoll. Ġesu, inti twett fil-kelma tiegħek li min jimxi fil-biża' tiegħek issejjaħlu għaref u jkollu l-favur tiegħek fuq il-ħajja tiegħu. Millum il-qoddim jiena ħanimxi fil-biża' tal-Alla, fil-mħabba tal-Alla u nimxi fil-favur tiegħek fil-ħajja tiegħi. U s-seta ta' dlamiet m'għandhom l-ebda seta u qawwa u dritt fuq ħajti. Jien ta' Ġesu. Nagħtik glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu. Amen. Jekk inti dik it-talba minn qalbek illum int salvat. Illum inti maħsul bid-dem ta' Kristu. L-Ispirtu Santu ġie jagħmar fik. Issa kompli ibda qra l-Bibbja. Mhux ovvja li mhux ħajkollok aptit jew mhux imdorri. Ibda ħajja ġdida. Ibda qra l-Bibbja. It-tieni, ibda hija l-fellowship River of Love kull nhar ta' erba' u nhar ta' żif fis-sebgħa ta' filgħaxija. Jew il-ħadd fil-għodu fl-10. Ejja ħad issaħħaħ fil-mulej. Tħalli l-ħadd titelfek minn dak li Alla għandu għalik. U number 3, ejja, ixxierek, itlob, faħru lil-mulej. Aħna ntaqgħu hawnhekk kull nhar ta' erba' u sif fis-sebgħa u l-ħadd fil-għodu fl-10. Ejja wara kemm hu tajjeb il-mulej. God bless you. Narawkom il-messaġġ li miss. Ċaw ċaw.